Din mhix kwistjoni ta' politika ma' kriżi li qed taffettwa lil poplu Malti u Awċi kollu. Hekk qalulna ħafna min-nies li tkellmu magħna s-sibt filgħodu hekk kif diversi familji fir-Rabat, Ħattart, l-Imsida, Taslima u l-Gżira għadhom milquta minn qtuħ fil-provvista tal-elettriku. Net News mar il-belt fejn tkellimna ma' ħafna familji anzjani u anke turisti dwar kif il-qtuħ tad-dawl qed jaffettwhom. B'ħafna jgħidulna li għamlu sija twal mingħajr dawl u anke spiċċaw jarmu ikellu mediċini essenzjali. Bla daw konna raġel bid-diżabilità kellna nispiċċaw għand it-tifla għax minn filgħodu sa flaxija. Ma bqajniex hu, kellna noħorġu hu. Għandi ħbib tiegħi għalli wieħed ilu iktar minn mitzija bla daw kellu jarmi kollox li kellu fil-friża. Kemm domtu ġifieri b'nar dawl? Isu xi 3 sigħat. Mhux ħafna minn daqshekk. L-tfal għadha toqgħod il-ħamrun, l-or toqgħod tħażabbar. Anki jum jagħmlilhom. Daqqa ta' sa'tejn, daqqa 3 kwarti, daqqa nofsija. Fin-naħati għadu ma qatax ħażabbar. Beċċejn. Problemi kollok u ta' meċi 20 sija bla dawlu. Coming to Malta, and having issues with power with all these tourists here, we need to cut the politics out of Malta. Ix kwistjoni ta' politika dan huwa fatti li qegħdin ngħixuhom kuljum min jesperjenzhom jiġifieri tibati mhix ċajta li toqgħod bla dawl għal ċertu sigħat twal fil-ġurnata u bil-lejl speċjalment iktar hu. Mediċina bil-mediċina wkoll, friċ mitfija u dak kollox ħi. Kemm domtu mingħajr dawl? Domna ġurnata minn filgħodu sa flaxija, u mbagħad tlaqna hu. Ma bqajniex id-dar. Dan il-qtuħ tad-dawl affettwa diversi negozji u ristoranti fil-Belt Valletta. Affettwatna ifhimni blikra ħana l-innu għax għamilna mit-tlieta sal-ħamis magħluqin. Ġifieri kollox magħluq, ġifieri ma stajna naħdmu b'xejn, ġifieri telf ta' flus għax kellna narmu xi affarijiet ukoll. Ma l-iktar ifhimni, is-sejs li tlifna u kollox. In that street we don't have a big problem because they cut just for 1 hour. But I know my friend they lose everything store and more than one friend. Telf ta' flus turisti ġifieri minn gerger u manxek kien hemm ħafna affettwatna u kraħ, affettwat bl-ikraħ. Naħseb d-darba kienet waħda mill-koroħ li qatt ma stennejniha. Apparti l-effetti fuq ir-residenti u tal-ħwienet fil-kapitali, il-qtuħ tad-dawl affettwa lokalitajiet oħrajn madwar Malta u Għawdex fejn kien hemm familji u anzjani li esperjenzaw sija twal mingħajr provvista tal-elettriku. Kien għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Eric Borg appella biex din it-tema tittella b'urġenza fuq l-aġenda tal-MCSD.